Ta' spiss nisimgħu kif l-industrija tal-films qed nagħtu wkoll inċentiv sabiex in-nies jitrenjaw, nagħtuhom edukazzjoni u anke b'mod prattiku nagħtuhom il-flus sabiex jipproduċu il-films tagħhom. Din is-sena qed ninvestu madwar €900,000 fit-talent Malti. Dan huwa sinifikanti ħafna turi l-intenzjoni tal-Gvern li nkomplu ninvestu fit-talent tagħna. L-applikazzjonijiet jalqu l-ġimgħa 5 ta' Ġunju u dawk magħżula se jkollhom l-opportunità li jaħdmu fuq film bi produzzjoni Maltija, produzzjoni li għandha tkun fiċ-ċinema lejn l-aħħar tas-sena. Qed nagħmlu pass importanti ħafna fl-industrija tagħna fejn issa qed nagħtu l-irwoli kreattivi lil Maltin u Lawċin, mhux il-barranin. U għalhekk qed ninvestu sabiex nagħtu taħriġ lil diretturi Maltin, producers Maltin, scriptwriters, directors of photography, hawnhekk qed naraw żvilupp fl-industrija tagħna fejn verament qed ninvestu f'films lokali, films Maltin u Lawċin sabiex narawhom fis-sinema u possibilment anke barra minn Malta.